Father Gordon li wetkom jagħmel. Ġejna propju għand il-Ministru Ian Borġ. Ian? Kif int fa? Inkwitajtni u inkwitat għalik għax apparentament qed jaqlawlek iċ-ċaċċejs. Ejja ħanitkellmu ftit. Ejja. Ian. Kif int? Mhux ħażin, grazzi. X'ħas laqlajt minħabba fik. Għaliex? Għajjat rajtu l-filmat li tellajna jgħat li l-isqos. Rajtu. Għax maġba kemet jidaw il-nies b'dawk il-diversions la minna Santa Luċija. Imma jiena mort fil-post u staqsejtom. Sawa. Rajt xi ħaġet? Rajtom. Ħanaqra lek issa il-messaġġi li batunna n-nies. Jien dawk ma nqox naqra. Imma tik ftit minnhom? Għax tant ikun hemm. Ħanaqra lek ftitek, għax ma mortx filgħodu fil-ħin tas-seba' ħatara minn xi ngħaddu kull filgħodu. Isma' naqra dak il-ħin prova jmur, imma tant sab traffic li wasal fil-11. X'taħseb? Ismani, min jaħseb illi ma nidejx fit-trafik? Għandu żballu kollu. Ukoll. Mela mhux anke jien neħel fit-trafik. Bħala l-parroċċa bħala l-kappillan tal-parroċċa mhux uffiċjali ta' Burmarrat aħjar mort kellimtu ħajkompli u jlesti triq li minn Talla u ommu tagħti għal Burmarrat. Dik fiex qegħdin. Dik għandi kun sabu xi pond antik arkeoloġiku u mbagħad taf jibdew jiġu bil-pinsell u jfittxu jippruvaw jiskopru li ma nannu bnieħ. Insomma għadhom għaddejjin bija. U kemm baqala taħseb? Ma nafux. Ma dik is-soluzzjoni jiġifieri għalih da. Isma' inti għadek jiġifieri fader Burmarrat. Żgur, jiena sibt il-Joseph tinsiex. Isma' il-Ministru Ian Borġ m'għandux jaqsam xejn. Jifieri hawn min jaqbes għalik ukoll. Mad-diversion. Nub ma jkunx hemm pulizija biex jibda jweħħel il-mult ukoll. Min jidaj tajba dik, Tikkapitalizzaw ftit fuq il-biċċa. Ma mbagħad ma reġux għandkom inqerru. Dik vera. Issa. Il-multa tista' tija inti jew. Penitenza. Għawieħed għara ħenti għara xaru kaza, anka kitu bomna. Naħseb it-triq. Taqraħiex. Ġo qalbek. Ġo qalbek. Ma nafx ta. Mela le, ħalli prova, prova. Xaru kaza. Xaru kaza. Da kint fuqek diket jgħidu. Le. Jien naħfirlu ma. Anka jien mela. Jien naħfirlu fadel. Jiena ma teġedu li jek pens li nafadel laburez. Jiena naħfirlhom kollha, qed tifhem? Mela, ejja ħanaraw daqsxejn. Issa hawnhekk hawn wieħed illi qalli biex ngħidlek hekk. Issa jiena inħossni li rid ngħidilek. Qalli qajt Fox eqliba bil-Malti u semmi l-isem ta' Ian Borġ. Ngħidilek? Fox eqliba bil-Malti. Jiena naħseb kellu f'moħħu affarijiet oħra. Imma ngħidlek Volpi Ian Borġ. X'taħseb? Ma naħsibx li dik kienet l-intenzjoni tiegħu. Isma', issa ejja neħu daw il-messaġġi. Sewwa. Realistikament biex inserħulhom rashom. Tajjeb. Santa Luċija kemm baqalu bid-da? Ifhimni, kemm baqalu bid-da ma nistax inwiedek jien fader. Jiġifieri l-ewwel nett naħseb illi il-fatt li n-nies ikollhom bżonn erru anke inti, iżżomm ruħek Busy. Dika mhux ħażina sal-aħħar, jgħidu kif inni għalik. Però jiena Inti tħoss fil-ħodu. Fil-rush hours. fir-rush hours. Tibda tħoss ċertu ġijat l-emmulaw? Jien iktar milli nħossu ġijat, jien nintelaq lura fil-karozza. Ntefan wieġib il-mobile, nipprova li ma ġembi kolli l-pilastru tal-karozza. Ħalli x'ħinni fuq karozza ma karozza. Ġieli Ma nismax il xi ħadd jidaj. Fimt? U nispiċċaw n-argumentaw tiqa ma tiqa. Ġieli għamlu l-ek xe mossa, għajt il-verita. Le, ġeneralment, ħanejdlek, ikunu nies illi jħobbuk u jirrispettawk. Tipo hemm iktar bħalissa minn dawk. U jgħidu, per eżempju, jien li zjed illi neħel. David Aċusak għal fil-parlament. Għal-proġett ħan għamlu għalija. U ħattart. Emmek neħlu ħattart aħna. Allora nġi karozza ma karozza. U dal-axħar flok joffenduni, ġviri, missek ma tamlux il-proġett, ejja ħanibdew, ħammurru. Għara kemm jilnaw. Allura, ma jkunux qed jattakkawni. Ħajkun hemm min jgħidlek mhux hekk inti toqgħod fuq wara relax. Inti ġieli s-suq ukoll. Jiena
L-ewwel net jiena nsuq, mela ma nsuqx. Ma jien mhux qed ngħidlek noqgħod relax, jien noqgħod hekk biex nistaħba mal-pilastru. Toqgħod moħbi. Jien nistaħba mal-pilastru. Issa inti taħseb li ġuvni bħalek tista' taħbih wara pilastru Ministru, Tfakkarniex li rrid nagħmel id-dieta. Le, mhux ma tarax, ma tarax. Kemm jien niżewweġ tqawwejt. Qed iżoqqok mela, qed iżoqqok. Nixtiequ nagħlqu b'xi ħaġa hawnhekk, Minist. Kif? Nagħlqu b'xi ħaġa hekk, ngħidulhom xi ħaġa li dawk in-nies hemm milli qegħdin jarawna. Jiena ngħidilhom kemm jista' jkun. Tidawx. Mużinkom, tidawx. Aħjar jgħidu Posta Rożarju. Jekk tgħid Posta Rożarju jaf għal ġimgħat li ġejjin sakemm jitlestew numru ta' proġetti, tilħqu tgħidu il-5 posti, mhux posta waħda. Imma tkun qed tagħmel għal ġid. Imma taqqas qed tagħmel għal ġid. Offrija għalija u għal nies bħali illi rridu naqlaw ħafna ġufejna waqt illi jkun. Min jaf kemm jiżidu klim bleffe biżżeta fleffe u blo. Jiena fiduċjusta illi speċjalment in-nies tas-Sawt. Iva. Mhux ta' bħal kont ta' Burma. Aħna fuq ir-Rubini għaddejjin. In-nies tas-Sawt jien nemmen illi huma kontenti li x-xogħol għaddejjin. Li bdejna tfisser li ħanispiċċaw. Issa naraw, Minist, jekk qed tikdeb ħajkollok tiġi tqer. Jiena emma n-errali. Le, errandi. Tgħid. La soluzzjoni tiegħek dejjem. Għax laburist. U sallinna l-Joseph. Nservi. Gustajtu bid-daqna. Tal-Movember. Tal-Movemberun għamel. Imma insomma, grazzi Ministru u provaw kemm jista' jkun flok titkellmu ħażin u toffendu l-Ministru, għajdu talba l-bżonniet tiegħu, forsi jaqdu u jlastu kemm jista' jkun malaj. Mhux hekk Minist. Grazzi ħafna. Grazzi Fader, berekni. Kun imberek ibni. Grazzi. Dikki bela, il-Ministru Ian Borg biex ma nispiċċawx bla xogħol aħna iħalli lin-nies xi erru. Mela solvejna problema laburista oħra. Jekk għandkom xi problema, iktbuli jew isfel u Fader Gordon, il-kappillan tal-parroċċa mhux uffiċjali ta' Pulwarrat, jinvestiga ħilkom. Kunu mbirkin.